fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum il-ħamis 24 Ottubru il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Anton Maria Claret. Ħanisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. San Anton Maria Claret twieled f'Salent, Spanja fl-1807. Ġie ordnat saċerdot u għal ħafna snin dar il-Katalonja jippredika. Fl-1849 waqqaf is-Soċjetà tal-Missjonarji Ulijiet il-Qalb la Teba ta' Marija, Klaretani. Ġie maħtur isqof ta' Santiago f'Kuba fejn ħabbrek ħafna biex l-siera jkollhom ħajja aħjar. Minħabba fekk il-ħajja tiegħu kienet medda diversi drabi. Reġa' lura fi Spanja minn fejn mar Franza u miet Font-Frondé ħdejn in-Narbonne fl-1870. Eżis ħuti nitolbu bl-interċessjoni ta' dan ir-raj kbir tal-erwieħ li fittex bla ħerqa, fittex bil-ħerqa kollha li ikun joġob lil mulej f'kollox. Eżis ħuti. Kellu diversi fallimenti f'ħajtu, kellu wkoll diversi momenti fejn ma kienx ċert x'inhi rida Alla għalih, ma baqa' jfittex u jixtieq li jwettaq ir-rida Alla u Alla għamel bih ħwejjeġ kbar tas-sew. Eżis ħuti. Ejjew nitolbu bil-qalb illum ta' biex il-mulej jitfa' barka speċjali fuq il-Knisja tiegħu, mod speċjali billi jbierek il-Knisja tiegħu fid-dinja kollha brajja qaddisejn bħal San Anton. Eżis ħuti, brajja qaddisejn, rajja li jħeġġulna qalbna. Nitolbu biex is-Sinodu tal-Isfijiet ġewwa Ruma u anke l-vista pastorali tal-isqof fid-djoċesi tagħna ikun mument kbir ta' grazzja għal Malta, għal Għawdex u anke għad-dinja. Nieħu ftit momenti fiskiet u lil mulej nitolbuh jaħfri naħtijietna biex nitħejjew għal din l-Ewkaristija. Int mallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Int sultan ħanin tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erwieħ ta' ħutna Rose u Emanuel Vella. Nitolbu. U Alla, int qawwejt l-isqof San Anton Maria Claret bimħabba u sabar bla tarf biex ixandar il-bxara tajba lil popli. Bit-talb tiegħu għatina li nfittxu biss dak li huwa tiegħek u li nagħtu ruħna bil-ħeġġa kollha ħalli nirbħu aħwa oħra fi Kristu Ġesu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu l-Efesin. Ħuti, jiena ninżel għall-kubtejja quddiem il-Missier li minnu tieħu isimha kull familja fis-sema u fl-ard. Biskont l-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. B'hekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Lil dak Alla li bis-seta tiegħu li taħdem fina għandu l-qawwa li jagħmel kollox bil-wisq iżjed milli aħna nistgħu nitolbu jew naħsbu. Lilu l-glorja fil-Knisja u permezz ta' Kristu Ġesu għalkemm itulu żminijiet għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Bit-tjieba tal-mulej mimlija l-art.
Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ l-mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa, faħru il-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għas-sewwa hi l-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà u għamel, u jħobb id-dritt bis-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Il-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem, minn żmien għal żmien ħsibijiet ta' moħħu, ħin jil-ġens li l-mulej huwa alla tiegħu, il-poplu li huwa għażel birtu. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, Alleluja. Jiena not kollox bħala telf u kniż biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu, nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammet u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma l-firda. Għax millum il-quddiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb ħafna minna eżisħuti fil-ħajja tagħna naffrontaw diversi problemi. Waħda mill-problemi l-iktar komuni hija l-ħsibijiet tagħna li kultant jitturmentawna, kultant jiġru minn hawn għal hemm, kultant insibuha diffiċli biex niffukaw u x'hekk jiġifieri nikkonċentraw fuq xi ħaġa, kultant nersqu biex nitolbu u ħsibijietna mingħajr ma rridu kultant imorru l-hawn u l-hemm u x'hekk ma nikkonċentrawx fuq it-talb. Interessanti ħafna żisħuti li il-kelma tal-Alla tista' tenna ħafna fuq dan. Hekk pereżempju għalina li nieħdu sehem fil-quddiesa filgħodu u x'hekk kemm tkun ħaġa sabiħa kieku nsibu xi frażi mill-kelma tal-Alla u nippruvaw nżommuha f'moħħna hekk li qisha tagħti direzzjoni lill-ħsibijiet tagħna. Tajjeb li ngħidu eżisħuti l-ħsibijiet tagħna mhux dejjem ikollna kontroll fuqhom, mhux hekk, u allura ħsieb li jiġejk ħafna drabi la jkun ħaġa tajba qas ħaġa ħażina u x'hekk. Jiġifieri imbagħad x'tagħmel b'dan il-ħsieb li jista' jkun tajjeb jew ħażin. Mhux hekk allura ħafna drabi jekk forsi ħafna minna nħossuna anke ħatja fuq ħsibijiet forsi ħżiena li jiġuna li mhux neċessarjament ikunu dnub il-ħsibijiet ħżiena li jiġuna. Xi drabi jiġu kif naqbad ngħid mingħajr ma jkollna kontroll u x'hekk. Allura sakemm wieħed jikkontrolla l-għajnejn u x'hekk l-għajnejn kif jgħidu huma t-twieqi tal-moħħ u tal-qalb. X'jiġifieri dan? Jiġifieri dak li jidħol mill-għajn jispiċċa fil-ħsibijiet u fix-xewqat tagħna. U allura wieħed ovvjament irid joqgħod attent ħafna llum ovvjament minn barra fil-ħajja ta' kuljum il-medja soċjali ma joqgħodx wieħed attent tista' toffrilu periklu kbir. U x'hekk kif tista' tagħmel ħafna ġejt tista' toffri periklu kbir ukoll għalfejn jidħlu s-sensi tagħna l-għajnejn mod speċjali. U allura wieħed irid joqgħod ħafna attent għax
dak li jidħol mill-għajnejn ovvjament isir parti minnek, isir parti mill-ħsibijiet tiegħek. U bil-fors ħajaffettwak jew tajjeb jew ħażin. Allura kemm ikun aħjar kieku aħna fil-ħsibijiet tagħna nitfgħu ftit doża talla bil-kelma tiegħu. Meta nkunu nsajru hekk nitfgħu ftit melħ fl-ikel biex jagħti t-toma. Issa kemm jagħmilna ġid kieku aħna fil-ħsieb tagħna nitfgħu ftit toma ta' Alla li hi l-kelma tiegħu. Hekk pereżempju l-kelma ta' Alla llum ħan niffoka ftit fuq l-Evanġelju, forsi mhix faċli wieħed jifhimha mal-ewwel daqqatajn. Nar ġejt inqiegħed fuq l-art. U kemm nixtieq li diġà qabad, x'inhu dan in-nar? In-nar tal-fidej, in-nar tal-kelma, l-kelma li titwassal għal fidej u hekk. Ġesu ġie biex ta' bil-ħaq iqabbad il-ħuġġieġa nar li mhux taħraq biex ittemm, imma taqbad biex tagħti l-ħajja. Eżis ħuti dik hija n-nar tal-fidej. Iżda biex dan iseħħ hemm bżonn hekk. Hemm magħmudija li bija għandi nitammet u x'diqa għandi sa ma dan iseħħ għalinna Ġesu. X'inhi din il-magħmudija? Il-magħmudija tad-demm hija s-salib ta' Ġesu għalhekk qed jirreferi Ġesu biex din ix-xrara nar li tqabbad id-dinja u x'hekk eżis ħuti isseħħ Ġesu jeħtieġlu jirċievi din il-magħmudija tad-demm li hija s-salib. Imbagħad jgħidilna taħsbu intom li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja, Ġesu mhux qed jgħidilna jien ma rridx il-paċi, ta' ma nifhmux ħażin din. Ġesu jrid il-paċi, Ġesu jrid l-għaqda, Ġesu jrid ir-rispett. Però sfortunatament minħabba l-fatt li Ġesu ġie, aħna li niltaqgħu ma' Ġesu, id-dinja li tiltaqa' ma' Ġesu tagħmel għażla. Min jagħmel għażla favorih u min jagħmel għażla kontrih. Dawk li jaħsbu li huma neutrali xejn, eżis ħuti. Quddiem Ġesu tagħmel għażla. U sfortunatament jista' jkun hemm anke fl-istess familja min jagħmel għażla favur Ġesu u min jagħmel għażla kontra Ġesu. U allura din tista' toħloq firda mhix mixtieqa, firda Alla ma jġibiex, ma firda li ta' bil-ħaq isseħħ. Firda bejn min jagħmel deċiżjonijiet imdawla mill-Vanġelu u firda bejn min jagħmel deċiżjonijiet kontrarji għall-Vanġelu. U lil dawk li jagħmlu deċiżjoni favur il-Vanġelu toħloqilhom dbatija. Eżis ħuti. Id-dinja ġiel lil dawk li jimxu wara Ġesu jbatu. Eżis ħuti. Rridu nagħmlu kuraġġ ma naqtewx qalbna għax id-dbatija ta' din id-dinja ddum għal ftit. Eżis ħuti min jaħseb li ħajjgħix ta' nisrani fuq xi tapit aħmar jew fil-komdità għadu ma femx x'inhi l-ħajja tan-nisrani. Il-ħajja tan-nisrani fiha ħafna sfidi, fiha ħafna challenges. U m'għandniex nibżgħu minnhom dawn l-isfidi. L-ewwel ħaġa jgħiduli intom eżis ħuti f'din il-ħajja tagħna x'nistgħu nagħmlu tajjeb, x'tista' tiddeċiedi li tagħmel tajjeb li ma fih sfidi. Kollox fih l-isfidi tiegħu kull ma nagħmlu f'din il-ħajja. U iżjed meta nagħmlu l-għażla favur Ġesu. Ġesu hekk qed jgħidilna u x'hekk. Tħallowx din il-għażla favur l-Evanġelju taqtalkom qalbkom. Tħallowx din l-għażla favur l-Evanġelju taqtalkom qalbkom. Propju l-ħadd l-għadda fil-festa tal-ġurnata missjonarja, ġurnata li għandha tkun ġurnata mill-iktar għażiża għalina l-insara ġewwa l-Messiku, jinqatel saċerdot li kien jaħdem ħafna favur il-fqar u kontra l-inġustizzi. U kien hemm mhux hekk dawn jidulhom kartels li jbijaw ħafna droga, qed ngħidu jidħlu mijiet ta' eluf u miljuni ta' dollari u rridu jeħilsu minnu. Għax kien skomdu għalihom iħellsu minnu minn għalihom. Eżis ħuti, żgur li huwa wieħed mill-martri ta' żminijietna. Issalla lilna mhux jitlobna sagrifiċċji daqshekk kbar. Però jitlobna quddiem dinja li ħafna bnedmejn li ħafna drabi jażlu d-dinja, eżis ħuti aħna ma naqtewx qalbna. Ejjew naħsbu ftit illum u nirriflettu ftit aħna li qegħdin hawnhekk fis-santwarju intom eżis ħutna li tinsabu fid-djarkom jien l-għażla favur Ġesu l-Vanġelu għamilta hija ċara f'moħħi lest nimsi wara Ġesu akkosta kollox anke meta dan ifisser batija, anke meta dan ifisser sagrifiċċju. Min mhux lest li jagħmel dan jistaqsi lilu nnifsu kemm hu ta' bil-ħaq nisrani. Għax nisrani ta' veru jimxi wara Ġesu minn kull fejn jgħaddih, anke meta t-triq tiegħu u x'hekk tfisser salib. Mhix faċli, ma din hija l-għażla ta' bil-ħaq li jeħtieġilna nagħmlu.
jekk iridu nkunu ta' fidili lejn l-Evanġelju u fidili lejn Ġesu. Kieġobkom immu bil-wieqfa. Aħna u nfakru llum it-ħabrejk ta' San Anton Marija Claret għas-salvazzjoni tal-irwieħ u għal-ġid tal-Knisja, nitolbu l-Alla il-grazzja li jkollna l-ħeġġa tiegħu biex niksbu aħwa oħra għal Kristu. Għamil mulej li l-bxara tajba tas-salvazzjoni tasal kull imkien biex l-art kollha tara s-salvazzjoni ta' Alla tagħna nitolbu. Għati lill-ministri tiegħek dak l-ispiritu ta' ħniena u modrija li kellu San Anton Marija Claret għal midinbejn biex bis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni jiġbduhom mill-ġdejt għal ħbiberija miegħek nitolbu. Wettaq bil-grazzji tiegħek l-isfijiet tagħna biex bit-talb u l-ħidma tagħhom ikunu dejjem bħal San Anton Marija Claret rajja qaddisa u għassiesa ta' ruħna nitolbu. Ħu fi ħsiebek lil ħutna li għalihom qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha għatihom il-maħfra u l-glorja ta' dejjem nitolbu. Nissel fina dik il-ħeġġa għax-xandir tal-Evanġelju li kellu San Anton Marija Claret biex bil-kelma u bl-imġiba tagħna inħabirku għat-tixrejt tas-saltna tiegħek fid-dinja nitolbu. Nitolbu wkoll għal Kuba fejn kien isqof San Anton Marija Claret, pajjiż fil-maġġoranza tiegħu komunista, u xek nitolbu biex il-mulej jressaq ħafna bnedmin, nitolbu għal paċi fid-dinja, mu speċjali jeżisħuti fejn hemm l-inġustizzja tal-gwerra, fejn hemm l-inġustizzja tal-faqar, jeżisħuti nitolbu. Nitolbu wkoll kif għedna fil-bidu tal-quddiesa biex is-sinodu tal-isfijiet u l-vista pastorali fid-djoċesi tagħna joħroġ minnhom ħafna u ħafna ġid spiritwali. Ejjew mat-talba tagħna forsi nagħmlu xi sagrifiċċji żgħar iżisħuti. Is-sagrifiċċju maqut mat-talb għandu qawwa kbira quddiem Alla. Tinsew Ġesu x'qal darba lill-Apostli, dawn ix-xorta tax-xjaten għalilhom meta ma setgħux ikeċċu xitan, dawn ix-xorta tax-xjaten jitkeċċew biss bis-sawm u bit-talb għalilhom Ġesu. Hekk fid-dinja tal-lum hawn ħafna ħażen, jekk iridu nirbħu l-ħażen dawn huma żeċ armi li qed joffrilna l-mulej. Lilkom eżisħutna li segwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali nsellmulkom u nitolbu għalikom minn qalbna eżisħutna l-anzjani, intom il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, intom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, ħutna l-emigranti li jsegwu dil-quddiesa. Nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, ma ninsew qatt ħutna li forsi jkunu għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja, xi mart mentali jew xi diffikultajiet oħra li kultant jaqsuna lilna l-bnedmin. Ħanieqfu fiskiet jekk nofru l-mulej it-talba tagħna ma ninsewx nitolbu wkoll għax-xita biex il-mulej ma jħallix l-art tagħna tispiċċa deżert. Hekk dat talbit tagħna fiduċja kbira f'dawn fl-om tagħna f'idejn l-om tagħna tas-sema. Ħalli tippurifikhom u tressaqhom quddiem bina Ġesu. Fiskiet nofru t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna iqaf magħna bil-grazzja tiegħek biex imqan lejn mill-eżempji sbieħ ta' San Anton Marija Claret inħabirku bla eda għas-salvazzjoni tal-irwieħ bi Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' din il-mawlud ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li nħiedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li se jkun nofrulek
naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi leħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ixħet il-ħarsa tiegħek lejn il-vittma li se noffrulek fit-tifkira ta' San Anton Marija Claret u għamel li nfasslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Tassew sewwa u xieraq li nroddulek ħajr u li nollu lejk l-anja ta' barka u tifħejr Alla ta' dejjem li tista' kollox imqanqal minn nifs tal-Ispiritu ir-raj għaddejs San Anton Marija Claret wassal lil ġnus il-bxara tal-Vanġelu u s-sagramenti tas-salvazzjoni. Għal dan is-sinjal tat-tieba tiegħek ma' odejn f'leħen wieħed mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Rose u Emanuel Vella. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Anton Marija Claret u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Srani, qatt m'għandu Alla ħares qatt iwarrab il-ħajja tiegħu biex joġob anke lill-leżis tiegħu u x'hekk l-ewwel jiġi Alla. Qatt
li dak li jagħmel u jagħmlu bimħabba anke meta jwissi, jagħmlu bimħabba, però eżis ħuti ir-relazzjoni tiegħu mħalla tiġi l-ewwel qabel kollox u kulħadd. Ejjew għalhekk waqt ngħidu t-talba tal-missierna ngħiduha b'xewqa li ngħixu ta' aħwa, b'xewqa li anke l-fidi tagħna u l-għażliet tagħna ikunu ta' dawl għal dawk li forsi jagħmlu għażla favur id-dinja. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna, isser nitqarmu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla. Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mottija kif li kien bil-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja id-dinja. B'dan il-ġisem mid-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jitkellma waħda u waħed tkun fejn il-ġisem ta' Kristu. Dem ta' Kristu ħarisna. U lej Ġesu nitolbu katina grazzi li nħobbu l-paċi u nfittxu l-paċi u naħdmu għal-paċi. Pero meta l-għażla tagħna favur il-Vanġelu toħol inna xi tbatija, ma nibżewx. Nażlu li nimxu warajk anke mobbijin bis-salib.
u b'dak li d-dinja forsi toffrilna u xek biex nimxu warajk bil-verità. Nqulu l-wieqfa u ngħidu bil-qalb, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' dan il-misteru wettaq lil qaddejja tiegħek fil-fidi vera li għalija San Anton Marija Klare ħabbrek bla edatul ħajtu kollha, għamel li kull imkien nagħtu xhieda għalija bil-kliem u bl-emejl bi Kristu siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar nixtieq nofruhom għal dawk fost ħutna li forsi jinsabu fi żmien ta' prova, forsi qed ibatu minħabba l-fidi tagħhom anke xi inġustizzji u anke għal dawk li forsi tbedu mill-fidi biex il-mulej iressaqhom lura lejh biex Omna Marija tkun dik l-om li tiggwidhom biex tlaqqahom mill-ġdejt ma' bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna